Żewġ pjattaformi Maltin li jużaw l-intelligenza artifiċjali u t-teknoloġija qed jgħinu lin-negozji żaru medji f'pajjiżna sabiex itejbu l-kwalità fis-settur tal-ospitalità. F'konferenza tal-aħbarijiet organizzata mis-Segretarjat Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni flimkien ma' Xjenza Malta fil-Birgu ġie spjegat li dawn il-proġetti jirriflettu ekonomija aktar ħadra u intelligenti b'konformità mal-Viżjoni Malta 2050. L-ewwel pjattaforma IOTEP ġiet implementata fatt ta' boutique hotels lokali minn Loop Services Limited. Id-direttur tal-kumpanija Glenn Shortino spjega li biha qed jiġu frankati ħafna spejjeż fid-dawlu l-ilma fost benefiċċji oħra. Il-klijenti jistgħu jiġu jagħmlu self-check-in mingħajr ma jkun hemm xi ħadd fuq il-post li qed jieħu reservations, jidħlu fil-kamra, jixel id-dawl waħdu, il-kodi jirċifuh tal-kamra minn ġurnata qabel, kollox awtomatiku. Pjattaforma oħra Tableo AI Assistant żviluppata minn Tableo Limited f'kollaborazzjoni mal-Emcast. Din iċ-chatbot qed tassisti lis-sidien ta' ristoranti f'Malta u lilin fl-immaniġjar tal-bookings u l-komunikazzjoni mal-klijenti. Il-kap eżekuttiv u kofundatur tal-kumpanija Jonathan Azzopardi Franz spjega li barra minn Malta diġà saru mal-10,000 chat permezz ta' din il-pjattaforma ma' 6,000 chat saret f'pajjiżna. In-nies li jitkellmu miegħu jista' jwieġibhom jagħtihom informazzjoni dwar ir-restaurant menus għandhom jekk mhux pet friendly, imma wkoll jista' jieħu reservazzjoni ukoll, ġifieri titkellem miegħu kif titkellem ma' bniedem u jiffranka ħafna ħin għar-ristoranti wkoll jagħti servizz ta' kwalità aħjar. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Azzopardi Tanti innota li dawn il-proġetti jiġdu t-talent li għandu pajjiżna fir-riċerka u l-innovazzjoni. Għalli pjattaformi bħal dawn qed iqisu l-industri tradizzjonali ta' pajjiżna bħat-turiżmu u l-ospitalità isiru aktar reżiljenti. Wera l-fema li dawn il-proġetti qed jagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies u indika li r-riċerka u l-innovazzjoni issa jkollhom sem importanti mill-Viżjoni Malta 2050 li se titnieda uffiċjalment nhar il-ġimgħa.